Wara li l-qorti semed diversi xhieda l-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qalet li hemm raġunijiet biżżejjed biex Carl Cini, Brian Tonna, Manuel Castagna u Catherine Bondin Carter kollha marbuta mal-kumpanija Nexia BT jitqiegħdu taħt qatt ta' akkuża. L-erba' akkużati kienu nagħtaw libertà proviżorja fis-seduta ta' qabel huma qed jiġu akkużati fost affarijiet oħra b'ħasil ta' flus u korruzzjoni. Minn diversi xhieda fil-qorti li l-maġġoranza tagħhom kienu ġejjin mis-settur bankarju ħareġ li saru 20 ta' tranzazzjonijiet minn banek lokali bl-involviment ta' diversi kumpaniji. Tranzazzjonijiet li laħqu l-miljuni ta' euro u dollari u għad ta' proprjetajiet li bidlu l-idejn. Saru wkoll tranzazzjonijiet f'pajjiżi oħra fosthom fil-Lvant Nofsani. Intefa' wkoll dawn fuq tranzazzjoni bejn il-kumpanija Nexia BT u l-eks direttur maniġerjali tal-Elite Group Adrian Hillman. Apparti dan ġew kwotati aktar ċifri u ismijiet. Fosthom BlackRock Energy Agency, Mossack, Nexia, Eximus Business Malta Limited u Shanghai Energy. Taw ix-xhieda tagħhom ukoll Silvio Ketkuti mis-sezzjoni ta' kontra l-ħasil ta' flus tal-BOV, David Spiteri mill-HSBC, Rebecca Mikallef mill-APS, Jan Camilleri minn Mi Direct, rappreżentant minn Sparkas Bank kif ukoll Ryan Formosa minn Lombard Bank li ppreżentaw informazzjoni finanzjarja dwar l-akkużati. Fost l-oħrajn issemmew 3 trasferimenti ta' proprjetà relatati ma' Manuel Castagna, 2 trasferimenti kienu relatati ma' Carl Cini, fil-waqt li 5 kienu marbuta ma' Catherine Bondin Carter. Joseph De Bono fisem il-Kummissarju għat-Taxxi Interni tenna li kienet intalbet informazzjoni mill-qorti dwar l-akkużati kif ukoll il-kumpanija KBT Holdings Limited u BT International Limited u ppreżenta dikjarazzjonijiet tat-taxxa tal-kumpaniji. Wara xedet Sonja Konsiljo fisem ir-Reġistru Pubbliku. Hija ppreżentat 11 il-riċerka li għamlet dwar il-proprjetà relatata mal-akkużati u l-kumpaniji tagħhom. Wara li semet ix-xhieda l-qorti qalet li hemm raġunijiet biżżejjed biex l-erba' akkużati jitqiegħdu taħt qatt ta' akkuża u qalet li l-każ se jkompli jinstema' fil-25 ta' Mejju.